F'Diċembru ser ikunu qed jiġu eżebiti fil-qorti il-messaġġi u d-dejta meħuda mill-apparat elettroniku ta' Jorgen Fenek, in-negozjant akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan ikkonfermatu fil-qorti l-Assistent Kummissarju tal-Pulizija Alexandra Mamo fix-xhieda li tat waqt l-inkjesta pubblika ta' Daphne Caruana Galizia fejn insistiet li kull chat bejn Fenek u persuni oħra qed tiġi analizzata b'reqqa fil-waqt li konfermat il-infetħu numru ta' investigazzjonijiet kriminali dwar individwi li għandhom konnessjoni ma' dawn iċ-chats. Hija qalet illi minkejja li hemm kwantità kbira ta' data tinsab fiduċjuża li sal-aħħar ta' Novembru dan kollu ser ikun analizzat flimkien mal-Europol. L-Assistent Kummissarju stqarret illi minkejja li l-predeċessur tagħha kien Abdilla ta' handover hija xtaqet titkellem dwar dan bil-bibien magħluqa. Mistoqsija jekk l-istess Abdilla kienx iżomm dokumenti aġġornati hija wrid ix-xewqa illi wkoll ma titkellimx fil-miftuħ dwar dan. Dwar Abdilla Alexandra Mamo saħqet illi huwa kien ta' parir sabiex issegwi r-rapporti fil-medja bir-reqqa u qalilha sabiex tieħu l-passi neċessarji jekk ċertu każi ikollhom bżonn li tinfetaħ investigazzjoni kriminali. Dwar dan l-imħallef Sajt Pulicino preċiża li l-Panama Papers ġew żvelati minn rapport ġurnalistiku, iżda saħqet illi ma setgħetx tikkummenta dwar fatti li ma sarux fi żmienha. Dan fil-waqt li l-Assistent Kummissarju konfermat li brabta ma' din l-investigazzjoni hemm persuni li ġew arrestati u jinsabu fuq police bail, referenza ċara għall-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri u diretturi ta' Nexia Biti, Brian Tonna u Karl Cini. Insistiet li preżentament għaddejja wkoll inkjesta maġisterjali dwar Operation Green, investigazzjoni ffokata kollha kemm hi dwar allegati kickbacks mill-beħ tal-passaporti fl-ejjes illi allegatament marru fil-but ta' Keith Schembri. Mamo rrakkontat li fl-ewwel laqgħa li kellha mal-ispetturi tal-Pulizija hija qaltilhom li jridu jagħmlu xogħolhom mingħajr biża' u jekk kellhom xi konflitti ta' interess setgħu ibidlu taqsima. Hija qalet li ma' dan id-diskors l-ispetturi deru li sa fl-aħħar kellhom moħħhom mistrieħ. Żvelat ukoll li fl-14 ta' Ottubru ġiet imsejħa laqgħa mal-kollegi u xi maġistrati, madankollu d-dettalji dwar dan intqal ukoll bil-bibien magħluqa. Il-bord tal-inkjesta kienet preżeduta mill-imħallef Emeritus Michael Mallija, l-ex Prim Imħallef Joseph Sajt Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro. Fisem il-familja Caruana Galizia qegħdin jidhru l-avukati Theris Komodini Kakija u Jason Azzopardi.